Fil-faċilità korrettiva ta' Kordin bħalissa hemm 600 priġunier minkejja li din l-istess faċilità hija attrezzata għal 553 priġunier. Dan ifisser li bħalissa fil-ħabs hemm madwar 50 priġunier iżjed minn kemm jesa'. Iżda minkejja li f'Kordin hemm 600 priġunier u għad-direttur Abram Zammit dan huwa rekord ta' priġunieri, xorta waħda f'kumment li tal il-programm Issues is-sitwazzjoni hija ta' business as usual. Naħseb li hija wkoll waħda mill-records li qatt ma kienet popolazzjoni kbira daqshekk. Malpija mhux xi ħaġa li nista' naqbad ngħidlek. Kif jgħidu bl-Ingliż business as usual. Il-popolazzjoni fil-faċilità korrettiva ta' Kordin fit-tmiem is-sena 2010 kienet ta' 585. Matul is-sena kollha daħlu 728 persuna li minnhom 386 kienu issentenzjati u 342 qed jistennew il-każ tagħhom jiġi deċiż. Kważi 4 minn kull 10 priġunieri huma ta' nazzjonalità barranija. B'kollox kull priġunier jiswa medja ta' 50 euro kuljum li jfisser spiża ta' kważi 11 miljun euro fis-sena. Intant f'rapport li sar sentejn ilu dwar l-operat tal-ħabs kien ġie suġġerit li s-sezzjoni tal-Jors, il-Young Offenders Unit Rehabilitation Services, jiċċaqlaq mill-ħabs ta' Kordin, iżda sallum għadu ma seħħ xejn. Żviluppi fir-rigward tal-Jors saru ċertu arranġamenti, qed isiru arranġamenti u nisperaw li m'għandhomux mhux ħantik dati għax naturalment tista' tifhem li biex tieħu permessi biex toltera bini u hekk hemm ċertu proċeduri, allura però qegħdin naħseb li qegħdin fit-triq tajba. Abram Zammit jgħid li f'Kordin ma jiġux ittollerati abbużi fuq persuni omosessuali. Aħna hawnhekk għandna minn kull tip tan-nies. Bħalma għandna barra fit-triq, hawnhekk għandek huwa cross section tan-nies. Issa għandna min huwa għandu dik it-tendenza, però aħna żgur li dawn l-affarijiet ma ninkoreġġuhomx u nipproteġu daw in-nies minn li forsi jista' jkun hemm ċertu bullying jew ċertu imġieba li mhux xierqa magħhom, provaw kemm jista' jkun nirrispettaw id-dinjità ta' kull persuna regardless il-tendenzi tiegħu huma x'inhuma.